Ir-rilokazzjoni tal-monti mit triq merkanti għal triq Ordinanza s'issir meta jitlestew ix-xogħlijiet infrastrutturali li qed isiru fl-inħawi taħdin il-Parlament il-ġdid. Ikkonferma dan il-perit tal-Kumitat Konsultattiv dwar it-titjib tas-swieq f'Malta, William Lewis. Parti mis-suq ħajkun fit-triq ta' bejn il-Parlament u it-teatru rjali. Allura ovvjament minħabba li xi xogħlijiet għadhom għaddejjin dan il-shifting għaw il-migrazzjoni għal hawnhekk ma setax issir qabel dan ix-xogħol ikun lest. Issa li waslu fil-fażi finali tagħhom, jiġifieri aħna kważi preparati biex kif din it-triq tinfetaħ ikun jista' jiċċaqlaq għal hawnhekk. Il-perit William Lewis spjega kif kollox se jkun hemm 74 post għal-bejja u x-xogħol fuq l-istrutturi li se jintużaw għaddej b'ritmu maġġel. Ġifieri naħseb nista' ngħid li 70% tal-barkarelli lesti u ġifieri ikunu l-kompluti kollha f'tiġranet li ġejjin u għalhekk kif ikunu ħaniġu bil-monti hawnhekk dal-barkarelli jkunu kollha lesti biex bekk ikunu jistgħu jarmaw kollha barkarella unita u ddiżinjata kif jixraq għal din il-parti tal-Belt Valletta. Ix-xogħol qiegħed isir mill-ħaddiema tal-garaxx tal-Gvern fil-Marsa. L-istrutturi se jkunu tal-injam u l-ħadid b'salib ta' Malta fuqhom. Ma' kull sol se jkun hemm informazzjoni dwar il-bejjieħ, dan biex il-konsumatur ikun maraf minn xtara u f'każ tal-ment jista' jidentifika l-bejjieħ. L-istol se tkun mislufa lil kull bejjieħ u tiġi żarmata wara li jispiċċa l-monti. Imma hemm jaħseb ukoll li fil-għaxija dawn jintużaw mill-artisti biex jinbjaw affarijiet tal-artiġjanat fost oħrajn. Din ir-rilokazzjoni mhix l-uniku biċċa xogħol li qed jaħdem fuq għall-Kumitat Konsultattiv dwar it-titjib tas-swieq. Fost oħrajn se titnieda white paper għal konsultazzjoni pubblika biex jitjiebu swieq madwar il-pajjiż. Ġifi bażikament il-white paper ħatkun qed tinkorpora ħafna problemi li bħalissa hemm kemm mal-kunsilli kif ukoll mar-residenti u mal-bejjiegħa biex bekk inkun nistgħu naqdu kollu f'salt u naraw li l-operat tal-monti ma jkunx qed ixekkel operat oħra